Fl-aħħar jiem il-Pulizija rreġistrat żieda fl-att ta' rapporti ta' vjolenza domestika. Is-Supretendent Johann Joseph Fenech mit-taqsima tal-vjolenza domestika irrimarka li wħud mill-każi li dwarhom saru rapporti seħħew xhur ilu. Jattribwixxi dan bħala effett tal-każ tal-qtil ta' Nicolette Girxi fil-11 ta' Awwissu li għadda. Speċjalment wara l-aħħar każ li kellna qed ikun average ta' jisu 8-10 rapporti kuljum ta' domestic violence. Mhux qed ngħid għal ħabbies anke d-depo, ġifieri ġenerali mis-section tagħna. Kellna jiem speċjalment weekends u festi sewwa ġieli kellna ma xi 15 rapport. TVM News iltaqa' mas-Supretendent Fenech fiċ-ċentru għal vittmi ta' vjolenza domestika u vjolenza bażi tal-ġeneru f'Santa Luċija li fetaħ il-bibien tiegħu fi frar li għadda biex jilqa' rapporti u jassisti lill-vittmi. Nifhmu li l-għasta dejjem jibqa' first port of call. F'dak il-każ hemm istruzzjonijiet biex il-pulizija tad-distretti waslu jew jakkumpanjaw il-vittma fl-eqreb ħabb, ġifieri jew hawnhekk f'Santa Luċija jew id-depo biex il-vittma tagħmel rapport. Mill-bidu ta' Jannar sa l-aħħar ta' Lulju l-Pulizija rċeviet mal-1300 rapport ta' vjolenza domestika, 41 minnhom f'Għawdex. Aktar minn 1000 vittma li jagħmlu r-rapport kienu nisa, minnhom hemm rapporti li jkunu ripetuti. Is-Supretendent Fenech qal li ma' kull rapport issir analiżi ta' kemm huwa għoli r-riskju tal-vittma minn ħaddiema tal-appoġġ li jkunu preżenti lejl u nar. Il-vittma tibqa' segwita mit-taqsima tal-vjolenza domestika sakemm jekk ikun il-każ l-aggressur jitressaq il-qorti. Is-Supretendent għamilha ċara li l-Pulizija tkompli tinvestiga anke f'każ li l-vittma tagħżel li ma tipproċedix. Mas li ġiet imsemmija kelma medda, ir-rapport jibqa' għaddej. U jekk ikonna provi, ħanieħdu passi l-qorti. Anke il-vittma tgħidlek ismi ma rridx nieħu passi, ma rridx safety first, no chances. Il-pulizija tibqa' għaddejja, ħalli mbagħad tara l-maġistrat jekk hemmx vera lok fejn jitwaqqa l-każ. Sas-sajf tas-sena d-dieħla l-Pulizija mistennija tiftaħ ċentru ieħor għal vittmi tal-vjolenza domestika fl-Imtarfa u hemm pjan li fil-ġejjieni jkun hemm ukoll ċentru f'Għawdex.